Il-konflitt fil-Libja reġa' s-sokta bil-kbir u miegħu ġab kriżi kbira fil-pajjiż. Il-Ministeru Libjan għas-Saħħa qal li 21 persuna nqatlu u 27 oħra weġġgħu minħabba l-ġlied li għaddej barra Tripli. Il-gwerra fit-Tripli bdiet wara li l-Ġeneral Khalifa Haftar ta' ordni lill-forzi tiegħu biex javvanzaw lejn il-Belt Libjana u jilliberawha mit-terroristi tal-Al-Qaeda. Mindu Haftar ta' din l-ordni ġlied kbir seħħ f'diversi żoni fosthom Wadi Rabea, triq l-ajruport u għal-Inżara. Kien hemm ukoll attakki mill-ajru hekk kif l-Armata Libjana taħt il-kmand tal-Kunsill Presidenzjali attakkat bażijiet militari ta' Haftar. Dan fil-waqt li l-forzi ta' Haftar wettqu attakk mill-ajru fuq il-bażi li hemm f'Nakilja fin-nofsinhar ta' Tripli. Fl-aħħar ħinijiet, il-forzi ta' Haftar wettqu attakk bl-ajru fuq l-ajruport ta' Mietiga fi Tripli. F'dak il-ħin kien hemm ħafna passiġġieri fl-ajruport lesti biex iħallu Libja wara l-ġlied fl-aħħar jiem. L-ajruport ta' Mietiga huwa l-unika mezz kif in-nies jistgħu ħallu Tripli bl-ajru hekk kif l-ajruport internazzjonali inqered snin ilu fi ġlied kbir. Intant, skont in-Nazzjonijiet Magħquda, minn tal-inqas 2800 persuna ħarbu miż-żoni milquta bil-ġlied. Dan fil-waqt li hemm oħrajn li għadhom maqbuda jew jinsabu maqtuwajn minn servizzi importanti ta' emerġenza. Il-Prim Ministru Libjan Fayez al-Sarraj akkuża lill-Ġeneral Haftar li qed jipprova jagħmel kolb ta' stat. In-Nazzjonijiet Magħquda appellaw għal satejn ta' waqfin mill-ġlied sabiex dawk li weġġgħu jingħataw il-kura waqt li n-nies ikunu evakwati iżda l-ġlied kompla xorta waħda. Ir-rappreżentant qoli tal-Unjoni Ewropea għall-Affarijiet Barranin u s-Sigurtà Federica Mogherini qalet li s-sitwazzjoni fil-Libja hija ta' tħassib. Intant, fl-laqgħa li kellu mal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista, il-President George Vella tkellem dwar l-aħħar żvilupp fil-Libja u esprima tħassib tiegħu fil-waqt li tama li tinstab soluzzjoni politika u mhux militari. Il-President Vella qal li huwa għamel kuntatt mal-Isqoff Malti George Buġeja li jinsab fi Tripli dwar din is-sitwazzjoni. Il-President qal li kawża ta' dan il-konflitt diġà hemm Libjani li qed jaħarbu minn Tripli. Bl-inkwiet jista' jwassal għal mewġa ta' Libjani li jħallu pajjiżhom lejn l-Ewropa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.